L-għaqda BirdLife Malta fetħet kawża fil-qorti biex tikkontesta d-deċiżjoni li kienet ittieħdet mill-gvern biex jinfetaħ l-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija. BirdLife qed tikkontesta din id-deċiżjoni u qed titlob lil qorti tiddikjara din il-prattika bħala illegali bil-ħsieb li twaqqaf il-kaċċa għall-gamiem fir-rebbija darba għal dejjem. L-għaqda fakret kif wara referendum tal-2015 l-istatus tal-gamiema kompla jiddajjef u l-ispeċi kienet iddikjarata mill-għaqda internazzjonali għan konservazzjoni tan-natura bħala vulnerabbli. Madankollu l-għaqda fakret kif il-Gvern Malti xorta permetta lil kaċċaturi li jikkaċċjaw il-gamien fir-rebbija. Fil-fatt meta Malta fetħet l-aħħar staġun tal-kaċċa tar-rebbija għall-gamiema qabel il-moratorju impost mill-pajjiż stess fl-2016, il-Kummissjoni Ewropea kienet ditħejji biex tibda azzjoni legali kontra Malta. Dawn il-pjani tpoġġew fuq l-iskaffa mal il-Gvern Malti ħoloq il-moratorju li fi kliem il-BirdLife sar b'mod mill-aktar brikkun. BirdLife Malta insistiet li għandha obbligu li tiġġieled dawn l-illegalitajiet fil-qrati nazzjonali. F'din il-kawża l-għaqda qed tkun rappreżentata legalment u assistita mill-avukati Mark Soler u Claire Bonello.